Il-Gvern ħatar bord biex jevalwa l-proċeduri interni tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi skont lat dwar l-inkjesti fil-liġijiet ta' Malta. Fistqarrija, il-Ministeru għall-Intern qal li l-bord se jitmexxa mill-psikjatra Anton Grek bħala chairman u l-akkademika Janice Formosa Paċ u t-tabib George Grek se jkunu membri. Dr. Formosa Paċ fil-fatt offriet ir-riżenja mill-Bord ta' Governanza tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin biex tkun tista' sservi fuq dan il-bord. Il-Gvern qal li l-bord se jkun responsabbli fost oħrajn illi jiskrutinizza l-assessjar illi jsir fil-ħabs fuq is-saħħa fiżika u l-mentali tal-priġunieri kollha, ir-regoli tal-introduzzjoni fil-faċilità, il-miżuri tal-ħabs għall-prevenzjoni tas-suwiċidi u l-proċeduri dwar ir-riabilitazzjoni tal-priġunieri mill-vizzi. Il-bord huwa obbligat jippreżenta r-rapport tiegħu lill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri fi żmien 60 jum. Il-ħatra tal-bord segwit stqarrija mill-ħabs kif priġunier Malti ta' 30 sena kellu jittieħed għal kura wara attentat ta' suwiċidju. Fi stqarrija il-ħadd filgħaxija l-Aġenzija Servizzi Korrettivi qalet illi ir-raġel instab fiċ-ċella tiegħu u ngħata l-ewwel għajnuna mit-tobba u l-infermiera tal-ħabs stess. Dwar dan inħatret inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat tal-Assa Doreen Clark filwaqt li anki l-Pulizija tad-Distrett ġew informati bil-każ. Din l-inkjesta hija kompletament indipendenti mix-xogħol illi se jagħmel il-bord illi jinħatar it-tnejn.